L-2012 ser tkun l-aktar sena bejn l-2011 u l-2015 li matul l-poplu Malti Wawċi ser ikun ħallas taxxi. Fil-fatt minn rapport li ntbagħat mill-Gvern lill-Unjoni Ewropea jirriżulta li fl-2012 il-pis tat-taxxi ser ikun ta' 29% ta' dak kollu li tipproduċi l-ekonomija tagħna. Din is-sena r-riżultat tal-miżuri mħabbra fil-budget u riżultat ta' żieda fil-bolla, il-familji u n-negozji Maltin ser iġorru pis ġdid ta' taxxi ta' 24 miljun u nofs euro. Intant skont tarifi ppubblikat mill-Unjoni Ewropea bejn l-1999 u l-2010, snin ta' tmexxija ta' gvernijiet nazzjonalisti, Malta kienet fost 5 pajjiżi biss Ewropej mis-27 membru tal-Unjoni Ewropea fejn żdiet il-pis tat-taxxi. Pajjiżna wara Ċipru kellu t-tieni l-akbar żieda fil-pis tat-taxxi, żieda totali ta' 6 punti perċentwali. Bil-kontra tal-li ġara f'Malta taħt gvernijiet nazzjonalisti, 22 pajjiż tal-Unjoni Ewropea naqsu l-pis tat-taxxi fl-aħħar 11 sena. Fil-fatt bħala medja tal-pis tat-taxxi fiż-żona euro naqas b'5%. Mit-tarifi ppubblikat mill-Unjoni Ewropea jirriżulta li gvernijiet nazzjonalisti bejn l-1999 u l-2010 ġabru 20 biljun euro f'taxxi.